L-akbar gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew qablu li approvaw is-26 nominat għall-Kummissarji Ewropej fit-tieni terminu tal-President Ursula von der Leyen. Dan wara li kien qbil bejn il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, is-Soċjalisti u Demokratiċi u l-Partit Renew dwar is-sitt viċi Presidenti tal-Kummissjoni Ewropea flimkien man-nominat Ungeriż li kellu seduta żejda tal-grilling. Waħda mis-sitt viċi Presidenti tal-Kummissjoni Kaja Kallas li ġiet magħżula mill-mexxejja Ewropej f'Ġunju bħala ir-rappreżentant għoli għall-affarijiet barranin u l-politika ta' sigurtà. Din l-ewwel darba mill-1999 lil hawn li l-Parlament Ewropew ma waqqa l-ebda nominat għall-Kummissarju Ewropew. Minn rapporti tas-sit awtorevoli Politico ħareġ li n-nominat Malti għall-Kummissarju Ewropew Glenn Mikallef kiseb l-akbar appoġġ minn fost il-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew. Mikallef kiseb il-fiduċja tal-Kumitat Responsabbli mill-Kultura u Edukazzjoni ftit wara li saret is-seduta tal-grilling tiegħu fil-bidu ta' dan ix-xahar. Bis-sit one.com.mt jirrapporta dan fi ftit inqas minn satej fit-tmiem is-seduta smigħ. Mikallef il-ġimgħa l-oħra wkoll iltaqa' mal-Prim Ministru Robert Abela f'Kastilja ġie assenjat mill-President tal-Kummissjoni Ewropea il-portafoll importanti taż-żgħażagħ, il-ġustizzja bejn ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. Il-pass li jmiss issa hu li l-membri parlamentari Ewropej jivvutaw għal kulleġġ sieħ tal-Kummissarji Ewropej nhar l-erbgħa li ġej 27 ta' Novembru waqt seduta tal-plenarja fi Strasburgu. Maġġoranza sempliċi dakinhar ifisser li fl-ewwel ta' Diċembru li ġej jibda it-terminu ġdid tal-Kummissjoni Ewropea u t-tieni leġiżlatura ta' 5 snin taħt il-Ġermaniża Ursula von der Leyen. Dakinhar jibda wkoll it-terminu ta' Antonio Costa, il-President elett tal-Kunsill Ewropew. Costa l-erba' kien f'pajjiżna fejn fost oħrajn kellu laqa' mal-Prim Ministru Robert Abela.